F'dinja li qed issir dejjem aktar diġitali, klab tal-futbol lokali qed iwettaq proġett innovattiv bilan li jnaqqas il-ħinżejjed tat-tfal fuq il-mobiles u minflok iħeġġiġhom jagħmlu aktar sport. Fil-fatt bħala parti minn dan il-proġett bl-isem ta' Slide Tackling Screen Time Through Sports, aktar minn 200 tifel u tifla li attendu Żurriq Football Club qed ikunu mħeġġa jnaqsu l-ħinżejjed fuq l-iscreens b'inizjattivi li jippromovu l-attività fiżika, il-volontarjat u l-inklużjoni. Il-proġett joffri wkoll lezzjonijiet tal-arti għat-tfal tan-nursery. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 20,000 euro bħala parti mill-iskema tal-proġetti għal qdiet volontarji il-VOPS li għal sena oħra reġgħet fetħet u l-allokazzjoni hi ta' 800,000 euro. Il-proġetti eliġibbli jistgħu jkunu minn diversi oqsma bħal volontarjat, l-ambjent sostenibbli, l-arti, il-mużika u l-isport. Jistgħu jkunu wkoll inizjattivi differenti, inkluż attivitajiet jew xogħol fil-komunità, inizjattivi ta' infrastruttura u riċerka, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ para skandalo. Il-proġetti jistgħu japplikaw sa 20,000 euro u fl-istess ħin fil-ġimgħat li ġejjin ħajkunu laqdiet kollha jirċievu l-informazzjoni fuq dan il-proġett kif ukoll id-dati fejn ħajkun hemm information meetings biex laqdiet kemm dawk li ġieli japplikaw speċjalment dawk il-ġodda ħaġġuhom biex japplikaw ikunu jistgħu jattendu biex ikollhom l-informazzjoni kif jistgħu japplikaw u jkollhom proġett ta' suċċess. Fit-tnedija tal-iskema l-ġdida, il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li b'din l-iskema fl-aħħar 9 snin ġew allokati lil laqdiet volontarji aktar minn 8 miljun euro. Il-Ministru Farrugia tenniet l-impenn tal-Gvern li jibqa' jinvesti fil-komunitajiet bi proġetti fejjeda għal laqdiet volontarji. L-applikazzjonijiet se jintlaqgħu bejn 17 ta' Settembru u 29 ta' Ottubru.